Raġel ta' 25 sena minn Marsa Skala sofra minn ġrieħi serju wara li kien involut f'inċident ta' traffiku bejn 4 vetturi. Il-każ seħ issib tal-ħabta tas-7 ta' filgħaxija fi triq Villa Bate ħaż-Żabbar. L-ewwel investigazzjonijiet juru li l-inċident seħħ bejn 3 vetturi u mutur. Il-vetturi involuti huma Mazda Demio misjuqa minn raġel ta' 44 sena minn Marsa Skala li kienet sejra fid-direzzjoni ta' Marsa Skala, kif ukoll perkorsa misjuqa minn raġel minn Nepal ta' 28 sena, Hyundai i30 misjuqa minn raġel ta' 65 sena minn Raħal Ġdid u mutur Piaggio Vespa misjuq minn raġel ta' 25 sena li kienu qed jinstanqu fid-direzzjoni opposta. Fl-Opel Corsa kien hemm ukoll mara minn Nepal ta' 31 sena. Minnu fih fuq il-post intbagħtu tim mediku u ambulanzi u membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili kif kien hemm ukoll uħud minn dawn il-persuni involuti maqbudin fil-vetturi. Waqt li r-raġel ta' 65 sena ma ġarrabx ġrieħi, l-4 persuni l-oħra ittieħdu l-isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard ix-xufier tal-mutur kien iċċertifikat bi ġrieħi serji filwaqt li ż-żewġ persuni minn Nepal u r-raġel ta' 44 sena kienu ċċertifikati bi ġrieħi ħfief. Bil-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Ansa Ġosep De Micoli li ordnat li ssir inkjesta u ħatret diversi esperti sabiex jassistuha, filwaqt li l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.